Il-ħadd filgħodu saret berik tal-annimali quddiem il-Knisja ta' San Franġisk fil-Ħamrun fl-okkażjoni tal-Festa ta' San Franġisk. Din it-tradizzjoni li ssir kull sena bdiet b'qudiesa fid-9 ta' filgħodu. Għall-ewwel darba nħarġet il-vara ta' San Franġisk quddiem il-Knisja ta' San Franġisk fil-Ħamrun. Hekk kif inħarġet il-vara quddiem il-Knisja ġew imberkin l-annimali wieħed wieħed. Dan sar mill-gwardjan tal-parroċċa Joseph Magro. Kien hemm diversi annimali domestiċi għad berik fosthom klieb, għasafar u ponijiet. Wieħed seta' jinnota l-ferħ fuq wiċċ it-tfal meta bdew jaraw li l-annimali tagħhom jiġu mbirka. One News tkellem għall-gwardjan tal-parroċċa Joseph Magro u qal li din kienet l-ewwel darba illi l-istatwa nħarġet barra mill-parroċċa għad berik tal-annimali. Spjegalna ftit kif din il-festa tiġi iċċelebrata. Rimarka li l-festa ta' San Franġisk hija festa żgħira fil-Ħamrun, però bosta nies jattendu għaliha. Tkun anke naqra iktar speċjali. Qatt ma ħriġna l-istatwa barra aħna, fil-fatt ma nagħmlux purċissjonijiet hija festa żgħira ħafna u xtaqna li għad berik proprju tal-annimali noħorġu l-istatwa ta' San Franġisk, għaxan ma ninsewx għandna San Franġisk floti tal-pjagi.